għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-ruħ tal-Aziza ommi Agata Kumbo minn ħalaxaq li ħallietna fis-27 ta' Awwissu 2016 għat minsija minn żewġa Vince, minn binta Marlin u żewġa Twani, in-neputijiet Ryan, Donalise, Oksana u Jasmin. Inħobbok ma ninsewk qatt. B'tifkira Aziza ta' Carmelo Tabone li għadda l-ħajja eterna fit-22 ta' Diċembru 2022 fl-età ta' 76 sena. Qatt minsi minn martu Ġuli, u lidu Diane u żewġa Joseph, Jason u martu Charmaine, Gordon u martu Doriel, Dorian u żewġa Massimo, in-neputijiet Markelona, Kristil, Amy, Kristabel, Jasmin, Kaja, Xania, Xazni u Delicia, il-proneputijiet Zelicia, Quellen u Creiden, Hutu Rose u żewġa Alfred, Doris, Johnny u martu Veronica, il-familji kollha tagħhom, ħut il-mara u l-familjari tagħhom, bosta qraba u ħbieb. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira Aziza ta' Charles de Bono miż-Żejtun u li kien joqgħod l-imsida li għadda l-ħajja ta' dejjem fit-2 ta' Diċembru fl-età ta' 56 sena. Qatt minsi minn martu Pauline u lidu u n-nisa u l-irġiel tagħhom, ommu Carmen Armla ta' Carmelo, ħutu Aloysia, Carmen u Martin, in-neputijiet bosta qraba u ħbieb. B'tifkira Aziza ta' Georgina Grek minn ħal-Qormi li għaddiet għall-ħajja ta' dejjem fit-3 ta' Diċembru 2012 fl-età ta' 60 sena. Qatt minsija minn ulieda Ritjen u żewġa Rodrik, Katja u żewġa Leslie u Marija, in-neputijiet Liam u Martina, ħuta u ħut ir-raġel l-irġiel u n-nisa tagħhom u lidhom il-familjari kollha bosta qraba u ħbieb. Għatijam u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Filip Kamilleri minn Ħażebbuċ li għadda l-ħajja eterna fit-22 ta' Diċembru 2022 fl-età ta' 73 sena. Ħabbewh matul ħajtu martu Angela, ibnu Rodrik u martu Vanessa, in-neputija Kalaja, ħutu u ħut il-mara, il-familji tagħhom, it-tsijiet, bosta qraba u ħbieb. Strih fi sliem, ħabbejniek u tibqa' f'qalbna għal dejjem. B'tifkira Aziza ta' Xavier Cardona minn ħal-Qormi li għadda l-ħajja ta' dejjem fis-27 ta' Diċembru 2011 fl-età ta' 80 sena. Gawdewh matul ħajtu u lidu Georgina u żewġa Tony, Maria Carmela u żewġa Filip, Manuel Armel Tameri, Anthony u martu Doris, Raymond u martu Doris, Tarcisio u martu Phyllis, Jane u żewġa George, Jimmy u martu Dorine, Joseph u martu Josephine, in-neputijiet u l-proneputijiet, ħutu u ħut il-mara, l-irġiel u n-nisa tagħhom, u lidhom il-familjari kollha bosta qraba u ħbieb. Għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq in-numru 79373876. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet, jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b-email fuq ċenaklu ġessu jina nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876. It-talb jixxandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.